tikber il-pressjoni fuq il-grupp parlamentari Laburista b'nofshom jiddefendu l-attakk fuq il-ġustizzja u nofshom jaħarbu. Dan wara li fl-aħħar jiem Muscat u Abela iddiskrivew l-inkjesta Vitals bħala vendikazzjoni politika. Buħut mill-membri tal-gvern ikomplu jużaw din l-istess retorika. Tant li Glenn Bedingfield meta mistoqsi jekk din id-dikjerazzjoni ix attakk fuq il-ġustizzja għalilna li għandhom dritt jużaw dan id-diskors. Għalfejn qed tkomplu tattakkaw is-sistema tal-ġustizzja? Ma jidirlix li qed nattakkaw is-sistema tal-ġustizzja. Meta tgħidu li din vendikazzjoni politika għalik m'intix tattakka l-ġustizzja? Naħseb illi għandna dritt il huwa qed nimxu skont il-fatti illi dak illi ġara huwa illi għandna klikka ta' nies f'Malta li qed tipprova tinqeda bit-timeline elettorali biex tattakka lill-gvern. Nitkellmu fit-8 ta' Ġunju. Ma għalfejn tkomplu tattakkaw il-ġustizzja? Nitkellmu fit-8 ta' Ġunju għatlek, ma tlek xi ħażin, qalbi. Le, ma m'intix Issa nitkellmu fit-8 ta' Ġunju. Fit-8 ta' Ġunju kellemna, Sinjura. Kulħadd f'dan il-pajjiż u f'demokrazija jagħtaw għall-iskrutinju u għall-kritika. Jiena l-inkjesta ma rajtiex, sissa kull ma naf dak li qed jiġi ppubblikat fil-medja. Jiena ma nafx xemm fl-inkjesti u laqas suppost tkun taf inti, ġifieri l-affarijiet jimxu kif għandhom. Ma nixrid inkunu nafu xemm fl-inkjesta. Għaliex il-pubbliku jkun jaf bil-proċessi normali, mhux tiġu issaqs il-politiċi. 22 għaqda ta' studenti fl-Università li qalu l-Joseph Muscat u Robert Abela attakkaw is-sistema tal-ġustizzja, ġifieri inti ma taqbilx magħhom? Għandhom dritt tal-opinjoni tagħhom. Però ma taqbilx. Għandhom dritt tal-opinjoni tagħhom. Bel inti ma. X'kienet il-mistoqsija? Għalfejn qed tkomplu tattakkaw is-sistema tal-ġustizzja? Good afternoon. Aħna mhux qegħdin attakkaw sistema tal-ġustizzja, aħna qegħdin ngħidu li kull min qed juża l-qrati biex jikseb il-poter f'dal pajjiż illum il-ġurnata qed fi stat perikolus ħafna. Inti għad vendikazzjoni politika dan mhux attakk fuq il-ġustizzja għalik. Hija vendikazzjoni politika li x'għandna min qed jipprova juża l-qrati biex jaħtaf il-poter f'pajjiżna, dik iridu nifhmu. Barra l-Parlament ħafna membri tal-Kabinet lanqas biss iridu jiċċabsu ma' din il-kontroversja filwaqt li oħrajn qalulna illi l-gvern tagħhom mhux fi kriżi. L-inkjesta Vitals għalfejn qed tinżamm moħbija. Ministru għalfejn qed tkomplu tattakkaw is-sistema tal-ġustizzja. Min jiġi implikat fl-inkjesta Vitals se tibqgħu tiddefenduh? Huwa ċar li mid-dera titwetta il-vendetta politika, però il-poplu. Attakk fuq il-ġustizzja. Il-poplu jwieġeb fi żmien opportun. Ma tħoss li qegħdin fi kriżi wara l-akkużi tal-lum. Le, laqas xejn. Marija Borċ, Għalnet News.